L-ewwel vapur li għadda mill-Istrett ta' Hormuz wara li tħabbar il-ftehim bejn l-Istati Uniti u l-Iran kien tanker tal-gass li ġor il-bandiera Maltija. Ħabbar dan il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Chris Fearn f'intervista telefonika ma' TVM News mill-Lussemburgu fejn qed jipparteċipa fl-ewwel impenn tiegħu barra minn xtutna f'din il-kariga. Fil-fatt ma' TVM News qal li l-ġurnata kienet ikkonsisti f'laqat ma' Ministri tal-Affarijiet Barranin Ewropej u internazzjonali. B'Malta qed issegwi mill-qrib l-iżviluppi fil-Lvant Nofsani wara l-iffirmar tal-ftehim bejn Washington u Teheran. Jiena nista' ngħid li għandna informazzjoni li l-ewwel vapur li għadda mill-Istrett ta' Hormuz wara li ġie imħabbar il-ftehim bejn l-Istati Uniti u l-Iran kien propju container tal-gass li ġor il-bandiera Maltija. Ġifieri aħna f'affarijiet marittimi għandna interess dirett għax għandna reġistru kbir ta' vapuri li huma reġistrati Malta. Il-Ministru spjega kif il-ftehim waħdu ma jsolvix il-konflitt, iżda huwa pass importanti biex titnaqqas it-tensjoni. Dan il-MOU waħdu kull ma għamelu li reġġa s-sitwazzjoni lura għal 110 ilu qabel ma bdiet il-gwerra bejn l-Iran u l-Istati Uniti. Il-Ministru qal li Malta kienet qed tħoss mill-qrib il-konsegwenzi tal-konflitt minħabba l-importanza strateġika tal-Istrett ta' Hormuz għat-trasport marittimu internazzjonali. Spjega kif l-instabilità fir-reġjun waslet għal pressjoni fuq il-prezzijiet taż-żejt u ta' prodotti oħra b'impatt fuq l-ekonomija madwar id-dinja, inkluż dik Maltija. Barra minn hekk il-Ministru Fearn rimarka li Malta għandha interess qawwi wkoll fis-sigurtà tan-navigazzjoni fil-Baħar l-Aħmar u fir-rotta li tgħaddi mill-Kanal ta' Suez lejn il-Mediterran. Qal li dawn il-passaġġi marittimi kienu qed jaffaċċjaw riskju ta' aktar eskalazzjoni li se tħalli effetti negattivi fuq il-kummerċ internazzjonali. Il-Ministru sostna li l-ftehim għandu jitqies bħala opportunità biex il-komunità internazzjonali taħdem għal paċi aktar wiesa fir-reġjun u mhux biss bħala waqfin temporanju tat-tensjonijiet bejn żewġ pajjiżi. Aħna qegħdin naraw li bħalma kien hemm l-eskalazzjoni tal-violenza, bħalma kien hemm l-eskalazzjoni tal-konflitt li da jista' jkun opportunità issa l-eskalazzjoni tal-paċi. U allura rridu naraw li mhux biss l-Iran u l-Istati Uniti jkunu involuti f'dan il-ftehim imma pajjiżi oħrajn bħal huma l-Libanu, bħal l-Iżrael, bħal Palestina, bħal l-Yemen, illi allura jfisser li jkun hemm ftehim iżjed komprensiv li wassal għal paċi fit-tul. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin temm ifakkar li Malta dejjem opponit il-gwerer u l-konflitti, irrispettivament minn fejn iseħħu, u saħaq li l-paċi tibqa' priorità fundamentali għall-pajjiż.